Fis-sensiela Qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Inselmilkom u nilqakom għat-tielet episodju. Fit-tieni episodju sirna nafu illi waqt il-ballu li kien għaddej fil-Palazzo Parisio kien hemm pjan jinħema minn taħt. Fost il-mistednin kien hemm il-Kavallier Blacas, illi kien il-gvernatur tal-Forti Sant'Elmo, li taħt il-kmand tiegħu kellu l-ħabs fejn kienu jinsabu maqfula Michel Anton Vassalli u Censu Barbara. Dawn it-tnejn, minħabba li kienu xaqilbu lejn Napoleon, ġibdu l-illa tal-ordni fuqhom u rebaħhom il-ħabs. Waqt il-ballu sar xi kliem mis-Sinjura Bettina illi bih il-Kavallier Blacas intefaħ tajġ kemm u biex juri li ta' bilħaq kellu seta' kbira fil-forti, ħarġitlu illi kellu ħila jaħles mill-ħabs lil min rid u. Is-Sinjura Bettina ħatfitu fil-kelma u talbitu il-ħelsien ta' sħaba, jiġifieri ta' Censu Barbara u ta' Michel Anton Vassalli. Blacas biex ma jmurx lura minn kelmtu qudiem in-nies li kienu jisimgħuh, laqat talba tagħha u weda illi dik il-lejla stess dawn it-tnejn se joħroġhom minn Sant'Elmo u joħodhom Sant'Angelo. Bla telf ta' żmien, is-Sinjura Bettina qabdet lil George Barbara ħabib tagħha illi jiġi ħu Censu Barbara biex jilbes ta' xrik u wara li jwassal lill-Kavallier Blacas Sant'Elmo, jieħu ħsieb u jwassal lil ħoħ u lil Michel Anton Vassalli f'Sant'Angelo u hekk ġara, imma fit-triq is-Sinjura Bettina batet tnejn min-nies tagħha rikbin iż-żwiemel biex jeħilsu lil dawn iż-żewġ ħabsin minn ġol Calais u jħarbuhom. Mur biddel issa stess u lbes ta' xrik u mill-aktar fis aqbad Calais u għajja bih hawnhekk. Qed tifhimni? Iva, Sinjura Bettina, qed nifhmek. Wassal il-Kavallier Sant'Elmo. Iżewwa, qabbel il-ħuk u l-Michel fil-Calais wara li joħroġhom mill-ħabs. U erħila lejn Sant'Angelo kif jgħidlek hu. Jien sa dal-ħin sar inqabbad tnejn min-nies biż-żwiemel u jiġu isusu warajk meta jkun il-waqt. Dawn għandhom jaħbtu għal fuqek, tinħasaġġ, għandhom jaħbtu għal fuqek u jaħelsu lil George u lil Michel. Ftemna? Ftemna, Sinjura, ftemna, ħalli mmur inbiddel. M'hemmx żmienx nitilfu George, ħaffef. Il-ħelsin ta' Hawk u ta' Michel jinsabu fidejk. Mur, iġri, ara nitlaq, Sinjura Bettina. George indaħal bil-ħrara għal dik it-tabxa, rama wieħed mill-kalessi tas-Sinjura, għamilha ta' xrik u l-ewwel pass wassal lill-Kavallier Blacas sal-Forti Sant'Elmo. Minn hemm, skont ma kien il-ftehim, George ħa iż-żewġ żgħażagħ u wassalhom sal-Marsa fejn huma ħelsu mis-suldati u mill-irbit ta' jdehom. George, tenna Censu Barbara, donnu ma jistax jemmen lil-lajneħ. Mara bsar li ent il-kuċċer, Għal Michel Anton Vassalli baġeb kbir fuqu. L-ewwel ħaġa, ħalli naqtalkom l-irbit. Għal George fil-waqt il ħareġ xafra u ħanxar il-qafla li kienet torbtilhom idejhom. Malli ħassew idejhom meħlusin, Barbara u Vassalli ħadu nifs qawwi u xejru dirajhom. Imbagħad resqu lejn it-tnejn min-nies illi kienu fuq iż-żwiemel. Resqu jdejkom lawn. Resqu. Għadda mibbizuli dajja marbutin, għadda mkasħuli silċ. Jiena mhux binqas, u intom, mela, xinu? Qed nara sew jien, qed nara sew, salvu ċilja u dovika bela, mela xinu? Għal George. Ħbib tagħna tnejn dawk, ħbib tagħna qadma dawk. Żiedu għalanija Censu u Michel Anton fil-waqt li ħadu bidejn ir-rikkieba. Nerżqolaw, ħbib tagħna. Niżuku ħajr. Alla ħares ma kontux intom għalina. Alla ħares ma kontux intom għalina. Issa ħallek mill-klim żejjed. Li kont floki, int kont tagħmel l-istess għalija. Mela x'inhu? Issa s-sarna. Staqsa Vassalli. L-ewwel ħaġa, imorru d-dar
naraw l-missieri. Qal George bleħen miksu. Kif inhu xieħ, George? Staqsa ċensu Barbara għax donnu fem li ħuħ kellu xi aħbar ħażina. Viku għabela niżel minn fuq iż-żiemel, marmet deħ fuq spallet ċensu u rassu miegħu fil-waqt illi qallu. Kif inhu missieri, Viku? Ismani, missierek ilu marit, taf li ilu marit, ma kif inhu għajli, fittax għajli, kif inhu? Imma l-lejla qaleb għall-għaltant illi jiena u Salvu morna l-palazz ta' Pariġja biex nsejħu l-George u noħduh magħna d-dar tagħkom. ċens tifhimx ħażin, jiena mort tal-festan ta' Pariġja biex nitkixxef aħbarijiet dwarkom, qed tifhem x'għamilt jien? Qal George. Imbagħad is-sokta jgħid. Qatt ma bsalt illi kolli xorti illi nħarrabkom ta' bilħaq illi xorti kienet magħna l-lejla. Issa, ħalli nkomplilek. Meta ħallejtu il-missieri ma kienx ħażin nerġa' ngħidlek, imma aktar minn hekk ma nafx. Immorru narawh l-aħwa. Qatalu kliemu ċensu. Stennew l-aħwa. Għam periklu kbir, tafux, periklu kbir, jekk imorru naraw il-missierek, għax man li jsiru jafu bil-ħarba tiegħek. L-ewwel ma jmorru jfittxuk f'dar missierek, kif ngħidlek jien? Qal Salvu Ċilja. Anqas jekk naf illi dendluni hemm ma nibqa' bla ma nara l-missieri? Intom dabru raskom. Iżda jien sejjer id-dar, nara l-missieri. Qal ċensu bleħen ta' wieħed illi ma jridx min imerjeħ. Immur miegħek jien. Qal Vassalli. Le, immorru miegħek il-kol. Il-kol miegħek. Żiedu l-oħrajn u bla telf ta' żmien ċensu Barbara u Michelanton Vassalli raġaw telaw fil-kalas u George ta' daqqa l-żiemel biex inqala bil-ħeffa fil-waqt li Salvu Dovik saqu wara l-kaless. Abdu triq tal-ormi u baqgħu sejrin pass imħarrek lejn dak ir-raħal. Fittxu telaw fil-kaless. Fil-bidu ta' triq ewlenija ta' dak ir-raħal, ma' xelluk ta' min jasal min-naħa tal-marsa, hemm dar qadima b'żewġ pilastri ħdejn il-bieb. Min barra dik id-dar ma fijiex xi dara ta' palazz jew amara ta' lussu, iżda minn ġewwa fiċ-ċokon tagħha hi sabiħa, arjuża u mdawla, hi dar kennija u ħiemda, tilqa' lil kull min jidħol fiha, tnissillu f'qalbu għana u faraġ u tferraħlu moħħu bil-ħdura ta' siġar u bil-fwieħa tal-wart imħawlin fil-ġardina ta' qudiem. F'dik id-dar kien jammar is-Sur Pietru Barbara, Missier George u ċensu. Il-kaless waqaf quddiem il-bieb u George rabat ir-riedna mal-pilastru fil-waqt illi ċensu u Michelanton niżlu jiġru. Hawn aħna wasanna Michel, ċens! Wasanna Michel, ejja niżlu. Jien se rabat ir-riedna mal-pilastri. Fit-triq quddiem id-dar kien hemm xi 4 nisa miġburin aqoċċa jitkellmu minn taħt il-sien u xi żewġ irġiel iħarsu donnom kienu jistennew xi aħbar. Il-bieb kien miftuħ beraħ u fuq il-għatba kien hemm imxerdin waraq tal-lumi u frijaj tal-kliem li skont id-drawa ta' dak iż-żmien kienu jixħtuhom fejn jidħol il-vjatku. Il-bieb ta' barra jagħti għall-loġġa illi tofroq il-ġardina u tieħu għad-daħla tad-dar li min-naħa ta' wara tħares fuq it-triq ta' wara. ċensu George u sħabhom daħlu jaġlu, għaddew mill-loġġa u baqgħu telgħin fil-kamra ta' fuq fejn kien hemm missierhom agonija. Ejja George, ħaffu, x'm'għandniex żmien nżilfu, ejja Michel, ejja ħaffef. Ġejjin. Missierhom kien mindut fuq sodda tal-kurtinaġġ, bil-purtieri merfuqajn u marbutin mal-pilastri. Is-Sur Piet kien raġel twil, sabiħ, xaru abjad qotna. Il-qalba ta' għajnejh kienet ħajja għalkemm miksura mill-lafja tal-mewt u fuq xufteħ, bojot u mreda, kien hemm bħal deħel ta' tbissima li tixet ruħ tajba u qalb
safja, marbuta mar-rieda tal-Alla. Ħaddeħ kienu mitfin u miġburin, u ġbeħ imkemxin u mxarbin baraq kiesaħ, u sidru kien tela u nieżel bil-ħurrara. Is-Sur Piet Barbara kien għaddaħajtu medi fuq ix-xogħol u marbut mal-familja. Kellu daqsxejn tampjek fid-dar tal-Monti tal-Belt u kien anċeċ u janet biex irabbi sewwa lill-uliedu u jallimhom ħalli jsiru rġiel kif imiss. U qatt ma gawda mill-ħajja għax dejjem bil-qies u ma kellu kapriċċi ta' xejn u qatt ma fittax il-għena barra mid-dar. Għalih il-jiem kollha kienu xorta waħda. Fil-ħdut u l-btajjel kont issibu l-knisja fil-ħodu u koll wara nofsinhar. Kien fratell tar-Rożarju u qatt ma naqas li akkompanja fil-proċessjonijiet. Fil-ġranet tax-xogħol is-Sur Piet kien iterraq mid-dar għall-belt. Isellem lil kull min jiltaqa' miegħu, ikellem lit-tfal tal-ġirien u jgħid xi ħlieqa ma' xi 4 xjuħ tamparu. Imbagħad idum is-sigħat mitni fuq l-iskrivanija, jikteb jew jissomma. F'din il-ħajja dejjem xorta u dejjem liżma dak ir-raġel twajjeb kien għadda l-aħjar snin ta' ħajtu. Kien xieħ u tħatteb imma għalkemm bata u għax fil-faqar u qatt ma gerger minn xortih, anzi kien jifraħ jara lill-uliedu jikbru u jitaxxaq bihom jarhom ħawtiela mixjin il-qudiem mimlijin ħrara biex jolew u jilħqu aktar il-fuq milli kien wasal u. Issa wara marda tax-xjuħija, is-Sur Piet fil-paċi mal-proxmu ħieles mir-rabtiet tad-dinja, mifrut mill-ġibdiet tal-ħajja marbut mar-rieda ta' Alla kien wasal biex irott ruħu lil-mulej. U ħares madwaru u dija ta' għena feġġet fi ħbub għajneħ. Ra l-martu Rożanna wieqfa ħadin rasu bida fuq ġbinu u fil-kisra ta' għajneha għara fl-imħabba bla tarf illi kienet tfawwar f'qalb dik is-sieħba ta' ħajtu. Madwar is-sodda ra l-Ġensu, il-Ġorġ, l-Anton, il-Rafel u l-Margherita. Kollha uliedu, kollha jħarsu leħ b'dewa ta' qima u l-mħabba, kollha donnhom jixtiequ illi dik ix-xbieħa ta' missierhom tibqa' ħajja f'moħħhom u f'qalbhom għal omorhom. Mal-ħajt fuq mejda żgħira bitvalja bajda u terħa tal-għażel illamtata kien hemm salib bejn żewġ xemat f'gandlieri tar-ram u satla tal-ilma mbierek. U ma' ġenb il-mejda fuq siġġu tal-ġilla kien hemm bil-qiegħda il-kappillan jaqra minn taħt il-sien it-talb tal-agonija. Xi 4 ġirien u ħbieb kienu miġburin frokna tal-kamra. Jħarsu bajnejhom miksurin bla ma jafu x'jagħmlu jew x'jgħidu. Is-Sur Piet bidbatija dar kemm xejn la ġemba u olla idu tirtot lejn il-gallerija li kien hemm fuq naħa waħda ġewwa l-kamra. Dik il-gallerija kienet biex joqogħdu fiha id-daqqaqa tal-orkestra, imma fi żmien is-Sur Piet fiha ma kienx hemm ħlief imbarazzi. Wara r-rixteljiera tal-ewda kien jidher senduq qadim b'erba' xarbitelli fuqu. Uliedi, qal is-Sur Piet blaħan mitfi u maqtuħ. Uliedi, xtaqt nħallilkom dak is-senduq mimli blewħ, ma jien aktar fittext illi rabbikom sewwa milli ingezzes il-flus. Jiena dejjem ħabbrikt biex nallimkom u nagħmilkom irġiel biex hekk intom tkunu tistgħu tarsqu kullimkien u tilħu fejn ma stajtx nasal. L-aħħar xewqa tiegħi li tibqgħu mawġin bejnietkom frabta
ta' maħabba. Aqbżu għal xuxin. Aqbżu għal xuxin u tinsew qatt li intom aħwa. Imbagħad dak ir-raġel twajjeb qaleb għajnejh lejn martu u ħares leha bil-ħrara ta' qalbu kollha. Fi ħbub għajnejh dehret tiddi xrara ta' mħabba u ta' qima u fommu dbexxaq fi tbissima liżma u miksura. Donna l-ħardija tax-xemx qabel tejb. Baqa' jħares fiss lejn martu għal ftit tal-ħin. Donnu rrid isawwar id-dera tagħha f'moħħu qabel għajnejh jingħalqu fid-dlam ta' dejjem. Xfar għajnejh ix-xarbu bid-dmuħ, xufteħ irtodu u bid-batija qabad id martu. U fil-waqt illi żamm għajnejh imsamrin fuq is-sieħba tiegħu qal lill-uliedu: Ibqgħu dejjem miġburin madwar omkom. Tuha qima u għozzuha wara li jien inħallikom. Żommu lilha bħala kap tagħkom. Tkunu mberkin u Alla jżomm idea fuqkom il-koll. Bil-kemm is-surbiet laħaq l-sen l-aħħar kelma li ma qabditux tqaħqiha qawwija. Wiċċu tqarras, ġbinu tkemmex u xarrab baraq kiesaħ. Rasu mielet u sidru beda tilha u nieżel bin-nifs tal-ħurħara. Il-kappillan għam minn fejn kien u resaq lejn is-sodda jaqrab leħenoli it-talb tal-agunija u l-ftit ħbieb illi kienu fil-kamra għadu għarkubtehom u bdew iqastu l-litanija. Il-kappillan ressaq is-salib lejn xuftejn is-surbiet u dan bisu biħrara kbira. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Mater Christi, ora pro nobis. Mater Divina Gratia, ora pro nobis. Mater Purissima, ora pro nobis. Mater Castissima, ora pro nobis. Ftit wara li s-surbiet għala għajnejh, it-tfal tiegħu kienu miġburin madwar ommhom f'kamra oħra. Il-koll madurin u mbikmin, il-koll miblu għajn mit-telfa li ġiet fuqhom. It-tfal kollha kienu żgħażagħ fuq ruhom, bil-aqal u tal-ħsieb. Kull wieħed kellu l-ġibdiet u x-xewqat tiegħu. Anton il-Kbir kien skrivan fil-kanċellerija tal-ordni u kellu qima kbira għal Gran Mastru. Ċensu kien indies ma' xewwiexa kontra l-gvern tal-ordni u mela rasu bl-ideoloġija illi tnislet fi Franza wara r-Revoluzzjoni. George kellu moħħu jilħaqlu u l-ħaġa jqisha għal darba tnejn. Kellu għaqal kbir biex jintabaħ bil-għawċ mill-bot u jiżloq minnu qabel jasal fuqu. Kien ixaqleb lejn l-Ingilterra u bil-moħbi kien ħajjar in-nies tax-xatt biex jingaġġaw fuq l-ċfien Ingliżi. Rafael, iż-żgħir, kien abbati jistudja l-qassis. Moħħu mimli bis-sejħa ta' Alla u bil-ħidma fil-qasam tal-mulej. Margherita kellha qalba tħeġġeġ bin-nar tal-imħabba u moħħa medi bil-ħolm ħelu taż-żożija. Dawn il-ħames taħwa għalkemm ma jaqblux fix-xewqat ta' qalbhom u fit-tir ta' moħħhom, kellhom ġibda kbira għal xulxin u kienu jissalbu wieħed għall ieħor. Fuq kollox, il-koll kellhom rispett kbir lejn ommhom u l-kelma tagħha ma jiksruha qatt. Rosanna Barbara ġarriet għajnejha fuq il-ħames ulieda li kienu waqfin madwara. Qishom kbarat quddiem sultana. Waqfet il-ħarsa tagħha fuq ċensu
u qaltlu: Kemm għallejtni, ibni, kemm għallejtni meta smajt li xaħtuk il-ħabs u kemm tlabt l-Alla li għati grazja tara l-missierek qabel li mut. Tkun imbirka l-ħannina tiegħu illi sematni u li konfortatni l-missierek qabel ma ħallina għal-dejjem. Kieku ma rajtx lill-missieri, kont nibqa' nisħat il-kavallieri għal-omri kollu, qal ċensu bis-saħna. Ma x'għamilt ibni biex tafawk il-ħabs, sajdli, x'istajt għamilt ibni, x'istajt għamilt? Missierek kienu wissik tant biex ma tħaqqaqix ma minnu fuqek, kienu wissik tant. Missieri, Alla jagħtih il-ġenna, kien jaħsibha bħax-xjuħ tiegħu. Ma kienx jista' jifhem illi l-bnedmin huma kollha xorta waħda u minnu fuq jinsab hemm bir-rieda ta' minnu taħt. Din qatt ma seta' jifhimha missieri qatt ma seta' jifhimha. Egalite, qal George minn taħt il-sien. Ix-xemx titla' għal kulħadd. Żied Rafel. Issa, għajli ibni, issa ħafrulek għajli. Staqsiet Rosanna. ċensu mejjel rasu l-isfel u baqa' jimet. Ħutu ħarsu leħ u ma lisnux kelma. Iżda ommom riedet taf u reġat staqsiet. Kif tinsabu hawn? Int u Mikil Anton, għajli, kif tinsabu hawn? Dak mhux ukoll kienu batu l-ħabs miegħek. Għajli ibni. Wieġibni. Għax is-Sinjura Rosanna ftakret illi ftit qabel kienet rat lil Mikil Anton dieħel ma' bina ċensu. ċensu donnu ried iwieġeb, iżda nfixel u beda jillaqlaq. Iżda ħuħ George tkellem floku. ħanajdlek. Laqwa li ċensu, qiegħed hawn magħna u li laħaq lill-missieru ħaj. U li kemm nixtieq illi tibqgħu il-kol miegħi, miġburin hawnhekk il-kol miegħi madwari. Qalet is-Sinjura Barbara, imnikta u ħosbiena. Imma minnu fih ftakret illi dawk il-5 ulieda kienu qishom 5 imażel ta' rota, ħerġin minn qalba waħda imma kull wieħed sejjer lejn naħalih. Wara li tnedet is-sokta tajt. Tmorru fejn tmorru u jsir illi jsir minnkom. Ibqgħu ftakru f'din id-dar fejn trabbejtu u fejn rajtu l-missierkom jala għajnejh. Ibqgħu ukoll għanuna għax bekk biss tkunu tistgħu telbu l-era u l-mibeda ta' min jixtieqilkom id-deni. Ma' u din tistgħu tirbħu l-imrar tal-ħajja u l-qar tad-dinja. Mid-dinja missierna maħa xejn, qal George bleħen imdaħdaħ. Iżda aħna ma beħsibniex noqogħdu lura u għalkemm kull wieħed minna għandu l-fema tiegħu, il-koll naqblu fir-rieda tagħna illi naħtfu dak illi nistgħu mill-ġid illi fiha d-dinja. Issa ħallikom minn dawn il-ħsibijiet ta' fruha. Tħallux il-ġid u l-għana tad-dinja ħajqarqu bikom biex Alla jżomm idejh fuqkom. Issa nitolbu għall-ruħ missierkom ħalli hu jberikna mis-sema fejn u hija. Rosanna ma laħqitx spiċċat il-kelma. Meta daħal fil-kamra Mikil Anton Vassalli, maġġel u mifxul. Wasal sinjur fuq żiemel imlebbet u daħal jiġri hawn. Naħseb illi ġib xi aħbar. Ħatta Vassalli fil-waqt illi resaq lejn Margherita u ta' ħarsa minn taħt. Wiċċ dik iż-żagħżugħa ħadd dawl u għajnejha leħħu iżda mbagħad baxxiethom lejn l-art u rtasset ma' omma. Min se taġi? Staqsa Anton fil-waqt li ħareġ fit-terrazzin biex jara. Iżda dak il-ħin telat għaddejja u minn taħt il-sien
Qalet Hawn, is-Sur Ewġen Manduka. fil-bieb feċ żagħżugħ mimli b'saffejn fuq ruħu, twil u dritt. F'wiċċu kienet tidher il-għena tal-ħajja u fajneħ kienet tilma l-ħrara ta' qalbu. Imma dik il-għena u dik il-ħrara dak il-ħin kienu kiebja u mrażnin minn niket illi waqaf dik id-dar. Is-Sur Manduka kien imleffef f'mantar tal-bellus iswed, marbut madwar onqu u jilħaqlu ftit il-fuq mill-ixpruni. Bidu waħda kien qiegħed iżomm il-mantar miġbur ma' qaddu u fidu l-oħra kellu kappell bil-faldi wesajn u rixa bajda imdawra fuqhom. Is-Sur Ewġen malli daħal fil-kamra olla l-kappell lejn sidru, intlewa bir-rispett kollu lejn is-Sinjura Rosanna u lejn Margherita, imbagħad lejn l-oħrajn li kienu fil-kamra u wara li tafa' għajnejh lejn il-bieb donnu biex jara kien xemm min jissamma, rasa lejn ċensu Barbara u Mikiel Anton Vassalli u qalilhom blaħen mitfi u miksur. L-ħbar tal-ħarba tagħkom waslet f'ras il-għajn. Daqshekk malajr, Staqsa George. is-soldat li kien għassa tagħkom reġa' lura jwaħwaħ u qal x'kien ġralu. Dawk li kienu fil-kamra libtu u daħlu f'qoxrithom. Bdew iħarsu lejn xulxin. Donnom jistennew parir wieħed mingħand l-ieħor, imma ħadd ma għaraf jgħid kelma. Waqa' skiet li kattar il-ħemda tal-mewt li kienet tatti dik id-dar. Wara ftit tal-ħin, is-Sinjura Rosanna bdiet tolfa għax femet. Femet fiex kienu Binaċensu u sieħbu Mikiel Anton. Issa. Issa s-namlu, għajduli s-namlu, Staqsiet imbekkija. Jerġaw jiġu għalikom, jerġaw jiġu għalikom. Qalet Margherita mwerwra. Is-Sur Ewġen resaq lejn Margherita bil-ħerqa u ħares liha donnu biex jagħmli ħila. Iżda fiħbu bajnejh kienet tidher xrara ta' mħabba. Mikiel Anton Vassalli kemmex moħħu. Iżda ħadd manduna bih għax dak il-waqt is-Sur Ewġen rafa seba' quddiem fommu u qalilhom b'satra kbira. Iċ-ċittadina Bo għandu bastiment ħafif imħejji biex jieħdu lura fi Franza. Se jsalpa qabel jisbaħ. Fuqu hemm post għal ċensu u għal Mikiel Anton. Allum se nieqaf hawn. Sa ma nerġgħu niltaqgħu islim. Għadkom kem smajtu sil toħra mir-romanz Id-Dinja Rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, drammatizzat mir Robert Scalpello.